Mhux l-ewwel darba li nkunu aħna stess li nirreklamaw dawra fuq tal-linja ma' sħabna barranin bħala esperjenza illi m'għandhomx jitilfu. Fuq l-internet, speċjalment fuq Facebook u YouTube, beda jdur dan il-video. Bażikament dak li qegħdin naraw jiġri hija ġlieda bejn żewġ nisa ta' ċertu età. Ġlieda li tibda bil-kliem u mbagħad kważi tmur għal ġlieda bl-idejn. Għalkemm aħna ma nidħlux fil-mertu tal-ġlieda li żgur kellha element serju, jista' jkun serju ħafna, kull min raħ fuq l-internet ħares lih minn lenti umoristika. B'kollox rawh 115,000 persuna fuq YouTube sa issa. Fl-aħħar sigħat beda jiċċirkola filmat ieħor. Għal ħosta Twist and Shout turisti żgħażagħ u anzjani bdew jisfnu jkantaw fuq tal-linja wara li x-xufier olla l-volum tar-radju tiegħu mhux ftit. Il-turisti apprezzaw l-għażla spontanja tax-xufier u spiċċaw anke janquh biex xufier ikanta wkoll. U minkejja l forsi se taqqat ftit aktar attent għas-sewqan jidher li ma poġġa lil passiġġieri f'ebda periklu żejjed. Nisperaw li ma jittieħdu l-ebda passi żejda kontra dan ix-xufier għax għamel l-aħbarijiet. U nagħlqu b'dawn il-filmati u ritratti tal-karozzi tal-linja tagħna mhux fil-Belt, l-Adira jew il-Kalkara imma mal-Big Ben ta' Londra. Dan it-trakk kif jgħidulu x-xufiera ittieħed l-Ingilterra u mhux biss jaħdem tajjeb tal-li qed jinkera anke għal tiġijiet u attivitajiet oħra minn Maltin. Żgur li meta fil-futur qarib nibdew naraw il-karozza Maltija fil-mużewijiet ikun hemm inħoss safsa ta' qalb għaliex tal-linja bit-tajjeb u l-ħażin tagħha xorta tibqa' parti mill-ħajja tagħna.